Il-Helsin ksibnieh imma rridu nsaħħuh. Dan kien il-qofol tal-messaġġ li d-deputat mexxej għall-affarijiet tal-Partit Laburista Tony Abela wassal fl-okkażjoni taċ-ċelebrazzjonijiet ta' Jum il-Helsin. Huwa sostna li 35 sena wara l-kisba tal-Helsin f'pajjiżna ta' familji li mhux meħlusa miċ-ċaħda materjali u li qed jiġġieldu l-faqar. Minn barra l-isfida tal-faqar, Tony Abela semma wkoll l-isfida tal-prekarjat u qal li jagħtaw numru ta' ħaddiema illi jaħdmu sigħat twal u li jiġu sfruttati sabiex jaqilgħu lejxin tagħhom. Id-deputat mexxej għall-affarijiet tal-partit Tony Abela sostna li għandna niftakru li l-Helsin li ksibna irridu nsaħħuhu fl-istess waqt għandna noqogħdu attenti li ma nerġgħux insiru kolonja. Dan meta llum hawn numru ta' kolonji ġodda illi l-poplu jista' jispiċċa vittma tagħhom bħal razziżmu u r-reba. Min-naħa tagħha il-Ministru għall-Familja u s-Solidarjetà Soċjali Mary Louise Colleiro Preca ftit jiem qabel il-ħatra tagħha bħala d-disa President tar-Repubblika ta' Malta appellat għall-Għaqda Nazzjonali. Fil-waqt li fakret li fil-31 ta' Marzu tal-1979 minn gżira dipendenti fuq ħaddieħor pajjiżna seta' jiddeċiedi id-destin tiegħu, Mary Louise Colleiro Preca fisret kif l-avvenimenti storiċi kollha ikkontribwew għall-istorja kbira ta' dan in-nazzjon. Hija saħqet li wasal iż-żmien li ma nibqgħux nippruvaw naraw min ġab l-aktar lejn pajjiżna, imma b'maturità għandna nħarsu l quddiem bħala poplu wieħed maqut għaliex flimkien biss nistgħu nilqgħu għall-isfidi illi għandna qudiemna. Mary Louise Colleiro Preca sostniet illi issa l-poplu għandu jkompli jikteb l-istorja tal-pajjiż billi jinsa id-differenzi politiċi u jagħmel minn artna pajjiż illi uliedna ser jiftaħru bih kif aħna niftaħru bil-kisbiet ta' missirijietna.